L-idea nibtet fl-aħħar tal-2005, kont għadni student Londra, kont nagħmel id-dottorat tiegħi fil-kompożizzjoni u qed hija x'idea tkun kieku Malta dak iż-żmien ma tantx kien hawn festivals, ftit kien hemm u qed nagħmel xi ħaġa eżattament fir-rebbiegħa, eżattament wara l-Għid. 5 ijiem ta' mużika u sfin għar-rebbieħa b'kunċerti madwar il-Belt Valletta. Mal-tarti iltaqa' ma' Karl Fiorini li kellimna dwar is-17 l-edizzjoni tal-Malta Spring Festival. L-idea oriġinali kienet li jiġu studenti minn konservatorji differenti tad-dinja u jagħmlu l-mużika flimkien ma' professuri li ġew ukoll minn konservatorji ewlenin ta' Ewropej. U dik kienet l-ewwel waħda, kien proġett ambizzjuż, immens, u mbagħad mis-snin ta' wara żviluppa b'mod li jkun konċerti mistednin artisti li jiġu idoqqu u l-istess artisti mbagħad jagħtu masterclass lill-studenti lokali u dak ikun miftuħ għalihom b'xejn. Din hija 17 l-edizzjoni tal-festival li ħajkun maqsum fuq 5 ijiem mill-11 sal-15 April. Hemm 9 kunċerti, se jkun festival imżewwaq ħafna. Fost il-ġurnata fin-nofsija hemm kunċerti minn mużiċisti lokali, żgħażagħ, ħafna minnhom jistudjaw privatament l-istrument tagħhom u kif ukoll studenti tal-School of Music. U dawn il-kunċerti ma miftuħhom b'xejn. Mill-2017 kont qed nagħti titlu tema lill-festival. Din is-sena hija The Island of Nowhere. Huwa s-subtitle tal-ktib ta' Thomas More minn Utopia. Apparti li il-festival ta' mużika qiegħed hemm festival il-kelma nnifisha biex tiffesteġġa xi ħaġa, nifesteġġa l-mużika, mhux mużika klassika biss, iżda mużika li klassika partikolari ħafna mill-bidu, mill-aħħar tas-seklu 19, il-bidu tas-seklu 20, sa żminijiet tal-lum. Iżda l-għam tal-festival mhuwiex biss li immorru niżmu l-kunċerti u nieħdu pjaċir bihom. Il-festival għandu wkoll rwol ta' legat, tipo aħna l-istudenti tagħna intuhom platform fejn jistgħu jeżegwixxu x-xogħlijiet u r-repertorju tagħhom. Qed nagħmlu proġett mal-NGO Opening Doors fejn nies b'diżabilità intellettwali għandhom performing space u jagħmlu workshops mal-għalliema tagħhom u mbagħad din hija opportunità biex jeżibixxu xogħolhom. Mbagħad għandna l-kollaborazzjoni mal-Malta School of Music u l-percussion ensemble tagħhom bdejna mis-sena l-għaddiet u kollhom performing space just qabel l-aħħar kunċert fit-Teatru Manuel. Għal min jixtieq iktar informazzjoni jitolbu jmur fuq il-sit elettroniku tagħna maltaspringfestival.com jew fuq is-sit elettroniku tat-Teatru Manuel, teatrumanuel.com.mt jew inkella fuq showshappening.com.